L-intriċċi li għaddejjin fil-Partit Nazzjonalista waqt il-kampanji elettorali għal kap tal-partit b'Adrian Delija u żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Bernard Grech, issa komplew joħorġu fil-beraħ. Dan meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fuq Facebook qal kif l-aġenti tal-gideb f'botta ċara lil fazzjoni ta' Simon Busuttil għaddejja b'kampanja ta' erq kontrih. Delija jakkużhom dawn l-intriċċi wara li kemm hu kif ukoll Bernard Grech deru f'intervista f'edizzjoni online tal-programm Xarabank. B'dawn imsemmija l-aġenti tal-gideb kienu l-moħħ wara l-filmati qarrieqa fil-konfront tiegħu. Delija qal il-kampanja ta' ħmieġ fil-konfront tiegħi għaddejja brankatura qawwija. Il-giddieb jinkixef u jitlef, qal Delija f'botta ċara lejn Bernard Grech u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Intant partitarji nazzjonalisti uraw l-għadab tagħhom dawn l-intriċċi li isiru fil-partit tagħhom. Partitarju li qal lilu għal dawn l-aħħar 60 sena volontier tal-Partit Nazzjonalista qal li qatt f'ħajtu mara din il-mibeda fil-partit li suppost ħaddan il-valuri kristjani u dawk demokratiċi, appella sabiex dawn l-aġenti tal-gideb joħorġu fil-beraħ u mhux jinħbew aktar, filwaqt li partitarji oħra qalet kif il-partit qatt ma jista' jkun maqut għaliex huma b'referenza għal fazzjoni ta' Simon Busuttil qed tmur kontra r-rieda tat-tesserati. Qalet m'għandna l-ebda libertà sabiex nagħżlu u din hija tal-biża' ħafna. Partitarji oħra li komplit ma' dawk ta' qabel qalet li fil-Partit Nazzjonalista qatt ma kien hemm daqshekk ħdura kontra l-kap tal-partit. Hija żiedet tgħid b'referenza għal fazzjoni ta' Simon Busuttil li aktar ma jagħmlu aktar ikunu tjitfu il-ġebla fuq saqajhom.